Ir-rapport tal-Awditur Ġenerali jikkonferma il-falliment tal-Gvern Laburista fl-immaniġġjar tal-iskart u jikkonferma dak li ilu jgħid il-Partit Nazzjonalista illi għal din l-inkompetenza itħallas il-poplu Malti u Awċi. Sostna dan il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Ambjent Robert Kutajjar illi f'konferenza tal-aħbarijiet dwar ir-rapport tal-Awditur Ġenerali rigward l-effettività tal-immaniġġjar tal-iskart tal-plastik f'Malta insista illi l-Partit Nazzjonalista jqis l-ambjent bħala pilastru ewlieni fi triq il-qudiem għal pajjiżna biex tassew nibdew paġna ġdida. Robert Kutajjar flimkien mal-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Gvern Lokali Karl Guder saħħu illi l-Gvern Laburista berbaq flus il-poplu għal xejn u naqas bil-kbir mill-obbligi tiegħu fejn wara kampanja edukattiva sħiħa fuq it-qassim tal-iskart b'numru kbir ta' persuni osservaw ir-regoli kif ukoll uħud illi saħansitra dabbru multa, il-Gvern falla għal kollox mill-miri nazzjonali u Ewropej fil-qasam tal-immaniġġjar turija ċara illi il-Gvern Laburista f'dan il-qasam mhuwiex kredibbli. Il-fatti juru illi fil-waqt li inti f'darek b'obbligu b'responsabilità għamilt is-separazzjoni tal-iskart, meta l-iskart wasal hawnhekk, ovvjament il-Gvern ġie qawwi jqum illa għaliex irnexxielu biss pratikament illi jissepara 1%. Minħati għaw Karl Guder sostna li l-ġbir tal-iskart u l-ħarsien ambjentali għandu effett dirett fuq il-komunitajiet li ħalli impatt serju fuqna u fuq il-ġenerazzjonijiet ta' warajna u insista li l-Partit Nazzjonalista jemmen bisħieħ li sabiex ikollna ambjent aħjar u l-aqwa livelli ta' riċiklaġġ dan għandu jsir id fit mal-kunsilli lokali fejn l-amministrazzjoni u l-immaniġġjar ta' dan is-servizz għandu jibqa' totalment fidejn il-kunsilli lokali b'standards u miri aċċettati minn qabel u bajnuna finanzjarja mill-Gvern sabiex dawn ikunu jistgħu jintlaħqu. Jekk aħna rridu ntejbu dan, irridu bil-fors dan nagħmluh id fit mal-kunsilli lokali tagħna. Huma jafu l-lokalitajiet tagħhom, huma jafu x'inhuma l-isfidi, huma jafu wkoll x'inhuma s-soluzzjonijiet. U allura l-ewwel appell li għamilna kien propju illi jekk se jsir xi tibdil irid isir id fit mal-kunsill lokali tagħna u rridu naraw illi ovvjament ngħinuhom. Fil-waqt li sa li hemm bżonn li jiġi organizzat forum sabiex flimkien mal-Gvern u l-entitajiet pubbliċi jiġu elenkati l-problemi u sussekwentament is-soluzzjonijiet rigward l-immaniġġjar tal-iskart f'lokalitajiet turistiċi u kummerċjali. Intant il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Ambjent Robert Kutajjar insista li 4 snin wara il-pubbliku għadu qed jistenna l-verità dwar il-ħruq fl-impjant ta' reċiklaġġ f'Sant'Antnin f'Marsa Scala. Huwa misteru hija stramba ħafna kif wara 4 snin il-Gvern sa issa żamm mistur u din mhix l-ewwel darba rajna f'diversi istanti li l-Gvern ikollu dokumenti lesti imma iżommhom misturi. Nuqqas ta' trasparenza hija xi ħaġa li l-Gvern jeda jgħix bija. Fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista nnota li l-għażla tal-Matab biex jinbena l-inċeneratur kien ivvizzjat politikament għaliex il-Gvern għażel dan il-post qabel ma tlestew l-istudji ambjentali għad-detriment tal-bdiewa u r-residenti tal-madwar.